F'rapport ippubblikat mill-Aġenzija tal-Kreditu Internazzjonali Standard & Poor's intqal li l-Gvern beda programm leġislattiv b'għadd ta' riformi fuq l-aġenda partikolarment fis-settur tal-enerġija. Standard & Poor's żammet ir-rating ta' Malta fil-livell BBB+ b'outlook stabbli. Standard & Poor's qalu li l-Gvern Malti għamel progress fis-settur tal-enerġija, parti integrali mill-wedji elettorali tal-Gvern. Pjan tal-enerġija qegħdin avvanzati tajjeb. U l-fatt li anke mal-Ċiniżi wasalna biex nikkonkludu f'Marzu ta' din is-sena jgħin biex il-kredibilità tikber. L-Aġenzija qalet li jekk il-progress jinżamm din tkun ta' appoġġ tkabbir ekonomiku li diġà qiegħed jitjieb. Ir-rapport jenfasizza li għandhom jorħsu l-prezzijiet tal-elettriku f'Malta li sa issa huma fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Fost l-oħrajn ir-rapport isemmi d-dejn bħala ħruġ għalfejn ir-ratings ta' Malta qed jinżammu milli jkomplu jitjiebu. Standard & Poor's qalet li tkabbir ekonomiku għandu jgħin lill gvern jistabbilizza l-finanzi tiegħu permezz ta' iktar dħul. Intant fi stqarrija l-Gvern qal is-sena l-oħra l-ekonomija kibret aktar minn kull aspettattiva. L-Aġenzija Standard & Poor's qarret li l-amministrazzjoni l-ġdida bil-governanza effettiva tagħha bdiet tirreġistra progress fil-ħidma tagħha fuq riformi fit-tul u tindirizza wkoll il-pensjonijiet u dħul ta' aktar nisa fid-dinja tax-xogħol. Barra minn hekk Standard & Poor's tiddikjara li din ir-riforma se tkompli tappoġġja tkabbir ekonomiku li diġà qed jitjieb u li qabeż kull aspettattiva inkluż ta' Standard & Poor's stess. Il-qalba għall-gass se tgħin biex l-ispiża l-ġenerazzjoni tal-elettriku f'Malta tonqos saħansitra bin-nofs. Il-Gvern se jibqa' determinat li bil-għaqal u bir-responsabbiltà joħloq aktar ġid u jqassmu b'mod ġust fost il-poplu biżel tagħna sabiex Malta tkun aktar b'saħħitha u aktar ġusta. Ċertament dan iċ-ċertifikat li qed tagħtina Standard & Poor's ikompli jimlina bil-kuraġġ biex nħarsu lejn is-sena l-ġdida b'ottimizmu u determinazzjoni biex inkomplu nimassimizzaw il-potenzjal tal-ekonomija Maltija inkluż b'inizjattivi innovattivi bħall-programm ta' ċittadinanza b'investiment.